معكم لقدين السيكوندار بروجرام بلسمتا سبيتشليس. Prosat Karen. Applaus mistoq. Interpretazzjoni mill-aqwa l-kanzunetta Speechless illi intom ukoll tistgħu tinżlu f'SMS fuq 5-0-4-9-7 biċċans illi jirbu. Jinħu gost sal ġimgħa li ġejja naraw il-kupun tiela, l-maestro jtella dak il-kupun naraw Speechless. Kantata minn Karen. Kif aħna Karen kollox sew? Intu kol Karen, artista illi l-mużika ma tiqaf qatt. Et naħdmu fuq xi ħaġa ġdida bħalissa Karen. Bħalissa le, bħalissa vera qiegħda kwieta. Relax. Relax mode aħna jdulu u kultant tajjeb dan tafux. Għandna bżonn inkollu ftit relax. Ekku, ekku, ġilli qiegħda kontra l-ħin. Però ovvjament inti għandek ix-xogħol tiegħek u ovvjament allura għandek x'tagħmel biżejjed. Palma tafu ta' kull ġimgħa aħna l-kantanti ma nġibuhomx hawnhekk biss biex ikantaw imma qed inġibu hawnhekk qed nagħmluhom loba ħelwa mużikali sa nistiedek ta' viċin il-board, għan s-sida nistan.